Zejna.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Natikom merħba għad din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa li fiha 4 ġiel se jiġu ordinati djakni. Ejjew nitolbu ħafna lihom. U biex il-mulej permezz tagħhom ikompli jseddaq fil-Knisja l-ispirtu tal-Quddiesija u jsejjaħ lup oħra ġenerużi għas-saċerdozju u għall-ħajja reliġjuża. Aħna ninsabu quddiem Alla kif aħna. Dak kollu li tagħna fil-misteru tal-ħolqien, dak kollu li kisbilna fil-misteru tal-fidwa, u nitolbuh maħfra fil-bidu ta' din il-Quddiesa, mhux għad-djufija tagħna, imma għad-dnubiet tagħna. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejk mirijieti. Tiegħi, l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens. Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere
peccata mundi, suscipe deprecationem nostra. Nitolbu. U Alla intallimt il-ministri tal-Knisja tiegħek biex ifittxu mhux li jkunu moqdija, iżda li jaqdu lill-aħwa kollha. Lil dawn il-qaddejja tiegħek li llum oġbok tażilhom għall-Ministeru tad-Djakonat. Imlihom bil-ħeġġa fil-ħidma tagħhom. Għajnhom jagħtu s-servizz tagħhom b'qalb ħelwa u żommhom sħaħ sal-aħħar fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. U ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: qabel ma sawwartek fil-ġuf araftek, qabel ma ħriġt minn ħdan ommok ikkonsagrajtek. Jien qedtek profeta fuq il-ġnus. Jien weġibt: Sidi l-mulej, ma nafx nitkellem, għadni żgħir. U l-mulej weġibni: tajtx għadni żgħir. Inti tmur kull fejn nibgħatek u tajt kull ma nordnalek. La tibżax minnhom, għax jien miegħek biex neħilsek, oraklu tal-mulej. U l-mulej ħareġ idu u messli fommi u qal lill-mulej: ara, qedtlek kliemi fuq fommok. Ara, jien llum qedtek fuq il-ġnus u s-saltniet, biex taqla u tġarraf, biex teqret u tħott, biex tibni u tħawwel. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Sibt il-David għaddej tiegħi, biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu. Tkun jgħidi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidrijaj. Flimkien? It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. U jsejjaħli: int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. U jiena nagħmlu liben il-kbir tiegħi, l-ogħla fost islaten tal-art. Flimkien? It-tiba tal-mulej. It-tiba tiegħi inżomma fuq u għal dejjem, u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. Nagħmel li nislu jibqa' għal dejjem, it-tron tiegħu ikun bħal jiem tas-sema. Flimkien? It-tiba tal-mulej irrid. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Galatin. Ħuti, jien ngħidilkom, imxu fl-Ispirtu u taqgħux għall passjonijiet tal-ġisem. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-Ispirtu u l-Ispirtu u kontra l-ġisem.
Dawn it-tnejn huma kontra xulxin biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Jekk lilkom imexxikom l-Ispirtu m'intomx taħt il-liġi. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa: żina, faħx, nuqqas ta' rażan, idolatrija, seħer, mibeda, ġilied, ejra, korla, ambizzjoni, firda, partiti, invidja, sokor dbaħrit u ħwejjeġ bħal dawn. Inwissikom bħalma wissejtkom qabel. Min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jridx is-saltna ta' Alla. Il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, il-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. Kontra dawn ma hemmx liġi. Dawk li huma ta' Kristu Ġesu salbu l-ġisem bil-ġibdiet u l-passjonijiet tiegħu. Jekk ngħixu bl-Ispirtu ħalli nimxu bl-Ispirtu. Ma nkunux minn dawk li jfittxu l-ftaħir fieraħ, ma nġarbux lil xulxin, ma nejrux għal xulxin. Il-kelma tal-mulej. Min jilqa lil min nibatjien ikun jilqa lili, u min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Dak iż-żmien wara li ħaslilhom saqajhom, Ġesu libes il-mantar u reġaqat fuq il-mejda. U qalilhom: tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jiena l-mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Tassew, tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu. Anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn min jibagħtu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħejjin intom jekk tagħmluhom. Jien m'iniex ngħid għalikom ilkoll għax jiena naf x'nies għażilt. Imma għandha sseħħ l-Iskrittura li tgħid: min kiel il-ħobs miegħi tani bis-sieq. Dan qiegħed ngħidu minn issa qabel ma jiġri, biex meta jiġri temnu li jiena hu. Tassew, tassew ngħidilkom: min jilqa' lil min nibat jien ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li batni. Il-kelma tal-mulej.
jersqu daw ordinati djakni. Rodrik Baldacchino mill-Parrokkja ta' Santa Katarina taż-Żejtun. Joshua Cortis mill-Parrokkja ta' San Gaetanu il-Ħamrun. Jean-Claude Xkembri mill-Parrokkja ta' Santa Katarina taż-Żejtun. Fra Mark Xikluna tal-Ordni tal-Aħwa Minuri Kapuċċini. Missier, omna l-Knisja mqazza titlob li inti tordna lil dawn ħutna għal Ministeru tad-Djakonat. Taf jistħoq ilhomx Jiena nixet li sar stħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u nstemet il-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom u minn dak kollu nstab li huma jistħoq ilhom l-ordinazzjoni. bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dawn ħutna għall-ordni tad-djakonat. Inroddu ħajr lil Alla. Nistgħu nagħmluhom ċabxifa ta' kuraġġ. Tejċ, eħedi, tejċ għadni żgħir, inti tmur kull fejn nibatek u tajt kull ma nordnalek. Din l-espressjoni lil mulej jgħid lil profeta Ġeremija hemm miġbur fi ftit kliem il-Ministeru tad-Djakonat li intom eżis se tilqgħu minn Alla permezz tal-Knisja tiegħu. Tmur u tajt. Fil-fatt, għaref kbir tal-Knisja, Kromazzjo ta' Akwilea, meta jħares lejn l-arusa ta' Ġesu u jitlob u jikkummenta il-kliem ibsa ta' Ġesu fejn jgħidilna jekk riġlejk ikunu ta' tfixkil għalik, aħjar mingħajrhom jekk idejk, aħjar mingħajrhom jekk għajnejk, aħjar mingħajrhom. Kellu l-erf biżżejjed li jgħid isma' Ġesu ma jridniex naslu l-ġenna minn bla id u minn bla għajnejn għax inkella nispiċċaw il-ġenna kollha. Imma kellu din ir-riflessjoni għaqlija. Fil-Knisja ir-riġlejn min huma huma d-djakni, l-idejn huma l-presbiteri, l-għajnejn huma l-isfijiet. U l-Knisja tittoqgħod attenta li l-ebda wieħed minnhom daw ma jfixkilha għax jaħar mingħajru milli bih. Ma jiena nixtieq mhux nieqaf fuq l-aspett negattiv, imma fl-aspett pożittiv. Intom qed tiġu ordnati dan il-mument ta' ħajjitkom bħala ir-riġlejn tal-Knisja. Xi tfisser? Li intom il-mibgħuta tal-karità tal-Knisja. Il-fatt mill-antik stess id-djaknu kien jassisti lill-isqof biex mill-artal tal-Ewkaristija iwassal l-Ewkaristija lil min ma setax ikun hemm.
Hija sitwazzjoni li maħniex il-bot minna. U djakni kbar bħalma kien San Lawrenz pereżempju, kellhom din il-missjoni kbira li jwasslu l-Ewkaristija lill-priġunieri minn kien fil-ħabs, lill-foqra, lill-morda. Kienu r-riġlejn tal-karità tal-Knisja. Tmur kull fejn ibatek, il-mulej qiegħed jibgħatkom fejn hemm l-iżjed bżonn, karattru ministerjali. Tinsewx għax mhux se jitteħdilkom. Intom djakni li l-qudiem kalla jrid titresqu għas-saċerdozju, imma dan il-karattru li l-Ispirtu Quddies jagħtikom bit-tqejjid tal-idej tal-isqof u bit-talba tal-Knisja. Irid ikun magħkom mhux biss fruħkom għax hekk se jkun għal dejjem, imma fil-mod kif intom tgħixu il-ħajja tagħkom. Tgħix għadni żgħir anke meta tixrif fi żmien, qatt taqta' qalbek miċ-ċokon tiegħek, mid-djufija tiegħek. Mill-fatt li inti quddiem l-isfidi tal-ħajja u ċ-ċirkostanzi tħossok tassew ċkejken, tassew żgħir. Orrajt fil-kuntest tal-qari hija kwistjoni ta' età. Imma hemm tant sitwazzjonijiet oħra fil-ħajja li jipperswaduna kemm aħna żgħar. Ibda mill-isqof imma nkomplu. Tmur kull fejn ibatek, tgħid kull ma nordnalek. Kemm hi ħaġa sabiħa li inti tirċievi mingħand Alla dan id-don kbir li titkellem f'ismu. It-talba li nagħmel fuqkom illum li fil-fom Quddies tagħkom għax imqaddes minn Alla, il-kliem ta' Ġesu ma jkunx ġebel biex isawwat in-nies. Imma l-kliem ta' Ġesu ikun mezz biex intom taqalgħu u ġġarfu, tgħid li xiex il-ħakma tal-ħażin. Teqret u tħott is-saltna ta' Satana u tibni u tħawwel is-saltna tal-mulej. Bil-kelma tiegħek għaliex il-mulej iqgħedlek kliemu fuq fommok, inti tkun għaddej tal-ġnus u tas-saltniet. Itolbu li l-kelma tagħkom ma tkunx tagħkom imma tal-mulej. Li intom tmorru mhux fejn tridu, imma fejn jibgħatkom il-mulej permezz tas-superjuri leġittimi tagħkom. Nixtieq insellem lil parroċċja taż-Żejtun li qiegħda tilqana, iddedikata lil Santa Katerina, Verġni u Martri, u nifraħ dan id-don lil parroċċja taż-Żejtun qiegħda tagħti ta' żewġ 2 minn ulieda għall-ordni tad-djakonat. Insellem lil parroċċja tal-Ħamrun u nsellem ukoll lill-aħwa Franġiskani Kapuċċini. Jalla l-ispirtu ta' qadi tal-foqra għażiż hija li inti mżejjen ukoll bl-impenni reliġjużi, l-għażla preferenzjali tal-foqra, tibgħatek biex tkun magħhom
fid-dawl tal-ubbidjenza li għatuk is-superjuri. Id-djakonat mhijiex tarġa għal xi ħaġa oħra biss fil-kuntest tas-saċerdozju, huwa stil ta' ħajja. Jalla dan il-ministeru u dan l-ordni li l-Knisja qiegħda tagħtikom illum mhux biss ikun karattru fir-ruħ tagħkom, ma jkun stil ta' ħajja li jiġbaħ il-dak li neża' il-mantar, tħażżem fardal u ħasel riġlejn id-dixxipli. U qalilna, intom tafu min jien, intom issejħuli li mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li mgħallem siltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Eżis u liedna qabel tersqu biex tirċievu l-ordni ta' djakonat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu r-rieda tagħkom li tidħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom tiġu konsagrati għas-servizz tal-Knisja bit-tqejjid ta' jdejja u bloti tal-Ispirtu Santu. Tridu intom bimħabba u umiltà taqdu l-uffiċċju ta' djakni biex tkunu ta' għajnuna għall-ordni saċerdotali u ta' ġid għall-poplu Nisrani. Tridu iżommu l-misteru tal-fidi f'kuxjenza safja kif jgħid l-Apostlu missierna u xandru bil-fomm u bil-emil din il-fidi skont l-Evanġelju u tradizzjoni tal-Knisja. Lesti intom tħadnu iċ-ċelibat. Tridu tħarsu għal dejjem dan il-proponiment tagħkom bħala sinjal tal-loti sħiħ ta' ruħkom lil Kristu l-Mulej minħabba s-salbna ta' smewiet u l-qadi ta' Alla u tal-bnedmin. Tridu intom il-koll tħarsu tħeġġu fikom l-ispirtu tat-talb li hu l-ispirtu propju tal-ħajja li se titħlu. U f'dan l-ispirtu
tiċċelebraw bil-fedeltà kollha l-liturġija tas-sigħat skont il-kondizzjoni tagħkom għall-ġid tal-Knisja, anzi għall-ġid tad-dinja kollha. Tridu intom issawru dejjem iżjed ħajjitkom fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-altar se jkollkom fidejkom il-ġisem u d-demm tiegħu. Twijat rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva, inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva, inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva, inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lill-Lisqof Djoċeżan u l-Superjur Leġittimu tiegħek. Iva, inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Nitolbu ħuti eżis lil Alla l-Missieħ li jista' kollox biex fil-ħina tiegħu joġbu jsawwab il-grazzja tal-barka tiegħu fuq dawn il-qaddejja tiegħu li qed jaħtarhom għall-ordni tad-djakonat. Christus
suġuda tad-daw. Santa Maria Maddalena, San Stefano, Sant'Ignazio d'Antiochia, San Laurenz, San Vincenz, San Efrem, Santa Perpetua o Santa Felicità, Santa Agnese, Santa Cecilia, Santa Caterina, San Girgolo, Santo Esti, San Martin, San Cirillo, San Metodio, San Benedetto, San Francesco, San Domenico, San George Preca, San Carlo Borromeo, San Francesco Saverio, San Gaetano, Santa Caterina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Addis incollata alla, Urihni namana, min kuldeni, min kuldnu, mill-mewta dejjem, mill-inkarnazzjoni tiegħek, mill-mewt u l-qawmin tiegħek, mill-miġja tal-Ispirtu Santu,
ħaddiema ġodda l-ħsat tiegħek. Għati paċi u ftehim tassew lill-popli kollha. U riħnina ma' kull min ġarra. Għawina u ħarisna fis-servizzi mqaddes tiegħek. Ġesu imen Alla l-ħaj. Kristus magħna. Kristu l-qattal b'taħna. Il-qamulej it-talba tagħna fil-ħina tiegħek. Wettaq fit-tjieba u bil-għajnuna tiegħek dan li se nagħmlu bil-ministeru tagħna. Birek u qaddes lil dawn li fil-fema tagħna jidrinna li għandna noffruhom għal qadi tal-ministeri mqadsa bi Kristu Sidna. Kun magħna mulej nitolbuk Alla li tista' kollox. Intagħti l-grazzi tqassam il-karigi fil-gradi tagħhom u tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' l-istess fik innifsek, inti kollox iġġedded. Tħejji kull ħaġa sa minn dejjem bil-providenza tiegħek u kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa ta' żmien b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu l-kelma u l-qawwa u l-erf tiegħek. Inti l-Knisja tiegħek li l-ġisem ta' Kristu tanija b'kull xorta ta' grazzi. Taqgħadha fir-rabta flimkien tal-ħafna
membri tagħna u bl-Ispirtu Santu tagħmilha ġisem wieħed baqda tal-aġeb. Inta tija li tikber, tinfirex u toktor, hekk li tkun it-tempju ġdid tiegħek. Għalhekk int waqqaft fiha ministeru Quddies imqassam fit-3 gradi ta' ministri u għamilthom għaddejja ta' ismek, bħalma fil-bidu kont għażilt lill-ulied Levi biex jaqdu fit-tabernaklu imqaddes ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek l-apostli ta' ibnek imnebħin mill-Ispirtu Santu għażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-qadi ta' kuljum ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-talb u għat-tixrid tal-kelma. U lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu u qegħdu jdejhom fuqhom ħallewlhom f'idejhom il-qadi tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa ta' sliem fuq dawn il-qaddejja tiegħek li aħna bl-umiltà ta' qalbna qegħdin nikkonsagraw lilek bħala djakni ħajaqdu l-altari imqazza tiegħek. Ibgħat fuqhom nitolbuk mulej l-Ispirtu Santu biex iqawwihom bis-7 doni tal-grazzja tiegħu ħalli jaqdu bil-fedeltà il-ħidma tal-ministeru tagħhom. Jalla tikber fihom kull xorta ta' virtù, jimtlew bimħabba safja, ikollhom ħerqa l-morda u għall-fqar, ikunu rżina fit-tħaddim tas-seta tagħhom, iħarsu l-bjuda ta' ruħhom u jimxu fuq it-tagħlim tiegħek. Ħatkun l-imġiba tagħhom xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek biex bl-eżempju ta' ħajjithom iqanqlu l-poplu Quddies tiegħek ħalli jsir jixbahom. Għamel li jibqgħu sal-aħħar qawwijin fi Kristu, b'kuxjenza li jkollha dejjem kelma ta' tifħir għalihom. U wara li fuq l-art ikunu għexu bħal ibnek li ġie fostna mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi, ikun jistoqilhom imbagħad fis-sema isaltnu miegħu u li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa int fi dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Il-paċi miegħek. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa int fi dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Il-paċi miegħek ibni. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa inti fi dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Il-paċi miegħek ibni. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa int fi dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Il-paċi miegħek ibni.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Missier Quddies ibnek ried jaħsel riġlejn id-dixxipli biex jagħtina eżempju. Ilqa l-offerta tagħna għaddejja tiegħek u għatina l-ispirtu tal-umiltà u tal-bżulija biex nofrulek lilna nfusna b'offerta spiritwali. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti konsagrajt lil bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bitqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru Quddies tiegħu. U ma jmexxu b'imħabba il-poplu Quddies tiegħu. Imantnuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xhieda ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull Quddiesija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati bħal ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Mario, mal-isqof Maħtur Anton. Ftakar ukoll fl-isfijiet li qegħdin jikkonċelebraw magħna. Joe u Pawlu. Ftakar ukoll f'dawn il-qaddejja tiegħek li llum rrid tagħmilhom ministri tal-Knisja u ftakar ukoll fil-kleru kollu tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fi mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-arrus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, ma' Santa Katerina, Verġni u Martri, u l-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu bit ta' d-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Issa li ħadna li kellu x-xorb tas-sema, nitolbuk mulej biex il-qaddejja tiegħek ikunu ministri fidili tal-Evanġelju, tas-sagramenti u tal-imħabba. U hekk jħabbirku għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' dawk li jemmnu. Bi Kristu Sidna. Qabel nagħtikom il-barka, nixtieq nagħmel talba speċjali għall-familji kollha, għall-erba' familji ta' dawn l-erba' djakni ġodda li taw lill-Knisja u lid-dinja dan id-don kbir. Il-mulej ikun il-barka speċjali tagħkom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen.